Il-Partit Nazzjonalista du ma tallem xejn minn żewġ telfiet elettorali wara xulxin, dan hekk kif reġa' nqabad jikdeb. Għal dan il-Partit Laburista jiem wara li l-midja tal-Partit Nazzjonalista kellha titlob apoloġija lill-Ministru Owen Bonnici. L-istazzjon jiskuża ruħu għal kwalunkwe del ikra li seta' inxteħed fuq l-integrità tal-Ministru. Il-Partit Laburista qal li l-Partit Nazzjonalista qiegħed jagħmel politika li tmur ferm il-bogħod minn politika moderna li tikkritika sa fejn għandek tikkritika iżda li ma tattakkax il-persuna. Minflok il-Partit Nazzjonalista ipprova jiskurja punti politiċi billi gideb fuq il-Ministru Owen Bonnici li kien involut f'inċident ta' traffiku f'April li għadda. Kien ikkummenta wkoll il-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil. Imma xuwa Owen Bonnici, emmek skit. Emmek lebda stqarrija mill-Ministru Owen Bonnici, x'nuqqas ta' trasparenza, x'nuqqas ta' serjetà ta' gvern u x'nuqqas ta' responsabilta min-naħa tal-Kummissarju tal-Pulizija illi għal darb'oħra qiegħed juri kemm mhuwiex indipendenti. Għal darb'oħra qiegħed juri kemm huwa pupazz f'idejn il-gvern. Kontrarju għal dak li kien intqal qabel fil-ħarġa tas-Sibt li għadda, l-editur tal-Gazzetta tan-Nazzjon qal li bl-ebda mod ma rid jallega li l-Ministru kien qed isuq taħt l-influwenza tax-xorb u stqar li l-Ministru ma laqat lill-ebda persuna bil-vettura tiegħu. Dan ma kienx l-ewwel każ fejn saret apoloġija mill-Partit Nazzjonalista. F'April li għadda saret apoloġija wkoll lill-Ministru għal-Għawdex Anton Refalo meta sar gideb fuqu bil-ħsieb li jħammġu l-integrità tiegħu. Kien intqal il-Ministru kien ordna vapur tal-Gozo Channel jdur lura biex ikun jista' jagħmel il-vjaġġ lejn Għawdex, akkuża li wkoll ma kinitx minnha.